Bonġu! Erġajna qegħdin il-pompa tal-petrol u kif qegħdin taraw di tal-imħadet tant irnexxiet li se nerġgħu nagħmluha! Lew ftit nies li jidħlu fil-pompa tal-petrol, grazzi għall-animet sieħdu din l-imħadda sabiħa li nerġa' ngħid u ma nistax ma ngħidx biżejjed ma tistax tuża waqt li qed issuq. Tlaqna! Irridu l-imħadet biex nibdew. Għandek minuta kemm ngħidlek kelma. Skużani, ġejt bil-mod minn warajk provajt. Isma' din rigal insomma minn ta' Xara Bank Randy Act of Kindness ta' wilna tal-enemed dik imħadda. Tużajx waqt li qed issuq. Dat tifel. Alright, m'għandunajx li għandek xi ħadd hemm wara. Skużani, bil-lejn fil-lum. Għal-min, ħudu għos mela. Ciao, komplu, thank you, ciao. Kemm intik dil-imħadda? Ek Randy Act of Kindness. M'għandek għalfejn tagħmel xejn. Tgħidli thank you sew ukoll. Naf l-eżattek, skużani. Daqs jekk Randy Act of Kindness tawilna tal-enemed hekk Randy mill-miniġijat il-fuel. Grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you. Kemm infakrek tużajx waqt qed issuq. Ovvjament. Ciao. Bonġu, rajt intom. X'qed tagħmlu jekk nista' nsaqsikom? Ġejt imma diesel. Rajt, naf ġej tagħmel hawn. X'fejn sejjer kont Għamur għandi ġiex għadiet. Isma' imħadda, is-sinjura hemmhekk taħdejk jista' jorqod ukoll, inti ma tistax tużaw qed qed issuq. Inti d-deddi tiegħu tidher ħuħ ħanejdlek. Ġifieri da jew kumpliment lejn missierek, jew insult lejk għax tidher xi. Skużani, isma' ħudu gost u tużawx waqt qed issuq. Nista' waqfek sekonda? Ta' Xara Bank aħna. Sorry. Tisti tidher, sorry. Tisti vera. Skużani, fejn sejra? Sorry, sejra xogħol, mela ma rridx indewmek qiegħda tardi u qiegħda fil-ħin. Qiegħda tajjeb. Mela kemm inti gdi? Imħadda minn għand l-enemed u minn għandna Randy Act of Kindness ngħidulu hekk speċi ġeż żgħir ta' malajr biex jekk tkun trid torqod tkun tista' torqod insomma, ma mhux fuq ix-xogħol jekk tista'. Grazzi. Ciao.